Il-middleman Melvin Toma xxutew li fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia taħt ġurament għalju fuq terzi persuni oħra fosthom Keith Schembri u Chris Cardona ma jaf xejn u lanqas fuq l-involviment tagħhom fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. It-tnejn filgħodu komplit il-kumpilazzjoni kontra n-negozjant Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Toma reġa' rrepeta li kien Fenech li qabdu joqtol lil Caruana Galizia. Taħt ġurament, Melvin Toma għal Jorgen Fenech beda jgħidlu l-istejjer fuq Chris Cardona wara li kienu jiġu allegati stejjer fuq fil-medja, fosthom meta ġie allegat li Cardona mar f'burdell il-Ġermanja. Mistoqsi mill-ispettur Keith Arnaud, Melvin Toma għallu kien jistrieħ meta Jorgen Fenech kien jgħidlu stejjer fuq terzi persuni, fosthom fuq Chris Cardona, meta kien qallu li nstab in-numru ta' Cardona fil-mowbajl ta' Alfred De Giorgio fil-baħar ħdejn it-tinda tal-patata, għax kien jgħid li l-istorja se tingħalaq fuq Chris Cardona jew persuna oħra, mhux fuq jew fuq Jorgen Fenech. Jien bdejt nagħmilha ma' Jorgen Fenech li huwa ljun, jaf lil kulħadd u jien Musa. Beda jgħidli ħafna affarijiet ma kontx nafu mhix vera jew le. Jien tant kemm kont ħażin li spiċċajt f'depressjoni, b'Jorgen kien jaf u kien itini l-pilloli, xett Toma. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello, Melvin Toma qal li meta sema li Vince Muscat rid jikxef beda jibża aktar. Jien anki lil Matthew Caruana Galizia li għandu n-numru tiegħu rid ngħidlu b'kollox, anki lill-kbir tal-Knisja rid ngħid, għax imbagħad darba smajt fuq programm tal-gazzetti li kienu ġabu storja li hemm negozjant involut fil-qtil. Hemmhekk iktar iġġennint u rrid nitkellem. Qal li hu ma tkellimx qabel għax Fenech kien jgħidlu li lilhom ma jistgħu jagħmlulu xejn u kien jgħidlu li għandu lill-ex assistent kummissarju Silvio Valletta u l-ex chief of staff Keith Schembri ituh l-informazzjoni. Qal li prova kemm il-darba jmur id-depo biex jikxef kollox, imma kien jasal sal-pjeta u jdawwar lura għax ma kellux il-kuraġġ. Melvin Toma qal li meta ġie arrestat fuq ħasil ta' flus, beda jsaqsi sabiex ikellem lill-ispettur Keith Arnaud għax kien sema fl-aħbarijiet li qed jinvestiga l-każ u li tikxef kollox dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Taħt ġurament, Melvin Toma qal li qabel ġie arrestat f'Novembru li għadda mill-ispettur Nicholas Vella fuq akkużi ta' ħasil ta' flus, qalqulu kont li kellu l-HSBC u rċieva ittra li ma setax jixtri appartament f'San Ġwan u li kien se jselfu l-flus Fenech biex jixtri l-appartament. Qal li kulħadd beda jgħidu li ġej l-inkwiet u se jinvestigawh. Toma allega li Johan Cremona kien qallu li se jġiblu statement bil-mistoqsijiet li se jsaqsuh il-pulizija, imma fil-verità xejn ma ġara u ħadd ma taħ xejn. Bi Cremona qallu wkoll li l-ispettur Raymond Aquilina huwa mill-aħjar. Qal li l-ħadd qabel ġie arrestat kellu argument ma' Jorgen Fenech għax kellu jgħidlu meta u fejn se jiġu jarrestawh il-pulizija, imma ħadd ma taħ xejn. B'Toma xett li Jorgen Fenech qal li meta kont se niġi arrestat kien se jmur barra d-depo jieħu tew il-pastizzi jistenni ħireġ. Imma minflok waqt li jien kont ġejt arrestat, Jorgen Fenech mar dawra bid-dajsa. Melvin Toma qal li darba kien qal lil Jorgen Fenech biex ikellem lil dak ta' ħalluqa, referenza għall-eks kummissarju Lawrence Kutajjer. Hawnhekk irrakkonta li l-ħabib tiegħu Edwin Brincat magħruf bħala l-Ġojja mar ikellem lil dak ta' ħalluqa fuq ċitazzjoni. Brincat qallu li l-eks kummissarju kien saqsih jekk Melvin Toma għandu xi recordings wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Bl-ispettur Arnaud informa lil qorti li Brincat kien ġie arrestat ukoll. Toma qal li darba lil Johan Cremona kien qallu li hu għandu lill-kummissarju Kutajjer jaqbes għalih, imma dan ma kienx veru. Toma qal li huwa għalhekk biex jiblaffja għax hu la jaf u lanqas qatt tiltaqa' mal-eks kummissarju qabel ġie arrestat. L-ispettur Keith Arnaud qal lill-qorti li kull dikjarazzjoni li jagħmel Melvin Toma qed tiġi investigata. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa bil-ispettur Keith Arnaud u l-ispettur Kertzara. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.